Albanis ta' 49 sena ingħata sentenza ta' priġunerija sospiża għal sentejn wara li ammetta li seraq laħam b'valur ta' 700 euro minn supermarket lokali fi 8 okkażjonijiet fuq medda ta' 3 xhur. Klodjan Ranċi, resident il-Florjana, inqabad jisraq permezz ta' filmati minn kameras tas-sigurtà u ammetta li kien seraq ikel u toaster. Ranċi ħebel oġġetti misruqa fil-basket tiegħu minflok ma poġġihom fuq il-conveyor belt bi swit il-kaxxier. Quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana instama kif minkejja kondotta nadifa l-Ispettur tal-Pulizija Ritjan Gawċi qalet li ma setax tipprovdi kopja minħabba li kien hemm tuħ tad-dawl fid-depow tal-Pulizija. L-Avukati Difensuri Franco De Bono u Karl Mikallef qalu li Ranċi ammetta għall-akkużi ħallas lura l-ammont misruq u ikkoopera mal-Pulizija. Somalu ta' 22 sena Abdel Youssef Habib kien ikkundannat 8 snin ħabs wara li nstab ħati li stupra mara u raġel anzjani fil-Ħamrun. Habib ikkawża wkoll ġrieħi gravi lill-vittmi u seraq il-mowbajl tar-raġel. Ir-raġel anzjan kien aggredit sesswalment u anke attakkat fiżikament, filwaqt li fil-qorti nstemal kif iż-żagħżugħ neżża lill-anzjana u attakkat sesswalment. Habib inizjalment ċaħat l-akkużi iżda aktar tard ammetta kollox. Minkejja talba għal deportazzjoni li mħallef Aaron Buġejja stqar li ma kellux l-awtorità li jordna d-deportazzjoni skont il-liġi attwali. Wara li qies il-vulnerabilità tal-vittmi u n-natura tal-inċident, ikkundanna lil Barrani 8 snin ħabs u multa ta' 5,940 euro għall-ispejjeż tal-esperti tal-qorti. Il-qorti ta' Għawdex dalgħodu fetħet b'urġenza minħabba li tressaq mandat mis-Sindku Laburista tal-Kunsill Lokali ta' Sannat sabiex iwaqqaf il-ħruq tan-nar li huwa parti mill-programm tal-festa ta' San Pawl fil-Munxar. Bil-qorti permezz tad-deċiżjoni tagħha waqfet dan l-attentat tas-Sindku Filip Vella. Il-mandat instema dalgħodu fil-11:30 bil-qorti ma tilqax it-talba tal-Kunsill Lokali. Il-festa ta' San Pawl tilħaq l-qofol tagħha llejla u bħal kull sena id-dilettanti tal-Munxar jaħarqu n-nar tagħhom minn żona fil-limiti ta' Sannat. Ħafna dilettanti Għawċin li tkellmu ma' Net News qalulna li din il-mossa tas-Sindku Laburista kienet possibilment se toħloq preċedent fuq festi oħra f'Għawdex. Iżda grazzi għal qorti il-mossa tal-Kunsill Lokali Laburista ma ntlaqetx. Intant għal Munxarin kienu Alex Borġ u Mario Xerri.